Mijiet ta' tfal diġà bdew igawdu mill-water park li għadu kif ġie inawgurat f'Buġibba. Dan jiġħduh il-kjuwiet twal ta' tfal entużjasti li sibna meta żorna l-proġett, kollha jistennew li jmislilhom biex jidħlu jesperjenzaw din l-avventura. Il-park huwa maqsum fi 3 sezzjonijiet, identifikati b'3 kuluri differenti, bit-tfal jilagħbu fiż-żona skont it-tul tagħhom. Dan sar sabiex jiġi żgurat is-saħħa u s-sigurtà tat-tfal. Waqt li t-tfal ikunu qegħdin jilagħbu, il-ġenituri jew min ikun qiegħed jakkompanja lit-tfal jistgħu joqogħdu bil-qiegħda jarawhom mill-viċin jiddivertu. Il-bieraħ filgħaxija il-Prim Ministru Lorenz Gonzi inawgura dan il-water park f'Buġibba, immirat għat-tfal u l-familji. Dan sar b'investiment ta' 600,000 euro fuq medda ta' 800 metru kwadru u li fih 17 il-water feature interattiv. Aħna llum ġejna sawnek erġajna biex nieħdu l-kummenti ta' tfal infushom kif ukoll tal-ġenituri sabiex ituna l-opinjoni tagħhom dwar din l-avventura l-ġdida. Hija opportunità ġdidu fejn kun nistgħu nieħdu iktar pjaċir għal sajf. Hija vera ħadd gost naħseb nixtieq nerġa' niġiha. Very fun, exciting. Qed nieħu pjaċir ħafna. Joġobni l-iktar dawk il-water squirters. Ngħidulhom ħadd ħafna pjaċir nixtieqhom li jiġu miegħi. Naħseb ngħidilhom jiġu u xi darba nistidilhom biex jiġu miegħi għax vera ħadd gost. I recommend the whole Malta, not only this place, I think. Ngħidilhom li ħadd gost ħafna u xi darba niġi magħhom. Ngħidilhom li vera ħadd gost u jekk tiġu anke intom ħadd gost. Ħanajdilhom li kien ħafna gost. Din l-om uriet l-apprezzament tagħha l-investiment f'dan il-park u uriet ix-xewqa li jiftħu aktar simili madwar Malta u Għawdex sabiex it-tfal ikollhom l-opportunità jesprimu ruhom bil-logħb fl-ilma. Sabiħ ħafna, tajjeb ħafna tfal, għax it-tfal ikollhom fejn jilagħbu għax mhux il-baħar biss. Hawn iktar parks bħal daw fejn nieħdu l-tfal tagħna. Huwa sigur u mhux ħajwaġġaw it-tfal. U jekk sibna li dan il-park huwa attrazzjoni għat-tfal biss, m'għadhomniex ma biddilna l-fema u li dan diġà sar lejra tal-anzjani wkoll, ħadna kumment ta' anzjan li ġie akkumpanja lit-tifla tiegħu u lin-nepotija. Hawnhekk tant hawn pjaċir li m'ardux għat-tfal biss irdu ħallina wkoll. Permezz ta' proġetti bħal dawn, it-tfal ikollhom aktar spazju fejn joħorġu l-kreattività tagħhom, jagħmlu aktar eżerċizzju u fuq kollox igawdu minn livell ta' għajxin aħjar. Apparti il-fatt li dan il-proġett huwa investiment dirett fit-tfal Maltin, huwa proġett li se jagħti spinta l qudiem il-komunità kummerċjali ta' Buġibba.